naqsu b'4,300 għal persuni dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali. Dan ir-riżultat ta' miżuri li ħall-Gvern fl-aħħar 3 snin. Ta' dawn id-dettalji l-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Farrugia huwa spjega kif l-2014 kien hawn kważi 14,000 persuna jirċievu assistenza bħal dik għal ġenituri waħedhom jew tal-qatt u fawwissu li għadda din niżlet għal 9,686. Tnaqqis sostanzjali kien irreġistrat fost iż-żgħażagħ li huma taħt 23 sena b'696 żagħżugħ jibdew jgħixu ħajja aktar dinjituża. Il-Ministru tkellem ukoll dwar l-isfida tal-faqar, spjega kif il-Gvern se jkun qed jimxi lil hinn mill-iskema ta' tqassim tal-ikel iffinanzjata mill-Unjoni Ewropea. 41,000 persuna f'27,000 familja se jibbenefikaw minn din l-iskema li se toffri spalla aħjar. U għalhekk identifikajnihom u l-ikel li bħalissa għaddej il-proċess ta' tender għalih se jkun qed jitqassam ukoll lil dawn il-familji vulnerabbli imma mhux li jitqassam l-ikel biss. U dan jew sabiħ ta' dan il-proġett. Illi aħna sa nkunu qed nagħmlu niltaqgħu ma' daw il-familji, nippruvaw nagħmlu profiling ta' daw il-familji, u mbagħad bil-speċjalisti tagħna ħankunu qegħdin immorru ħabtulhom il-bieb u ngħiduhom lajnuna fejn inħassi li hemm fil-bżonn ħalli dawn il-familji jqumu fuq saqajhom u ngħinu lilhom u lulidhom jimxu qudiem fil-ħajja. Biex ikun indirizzat il-faqar fil-budget li għadda kien estis il-benefiċċju tal-inwerk għotja ta' flus għal min għandu tħul baxx li mill-bidu tas-sena li għaddiet ibbenefikaw minnu ftit anqas minn 2,000 familja u kważi 3,000 tifel u tifla. Ma dawn kien hemm ukoll total ta' 2,328 persuna li jażlu li jidħlu fid-dinja tax-xogħol u gawdew mis-sistema ta' tapering li tfisser li sabu impjieg iżda setgħu jibqgħu jieħdu l-benefiċċji soċjali għal perjodu ta' 3 snin.